Ġie inawgurat Learning Hub ġdid fil-faċilità korrettiva ta' Kordejn li huwa mammar bi klassijiet moderni u b'dak kollu meħtieġ biex ikun jista' jintuża għall-edukazzjoni u t-taħriġ kemm tal-ħaddiema kif ukoll għall-priġunieri. Dan il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li tenna kif il-Gvern flimkien mad-dedikazzjoni tal-ħaddiema u l-professjonisti fil-faċilità għamel u qiegħed jagħmel bidla totali b'tentattiv ġenwin favur aktar riabilitazzjoni. Fil-ħabs għamilna għadlet namlu bidla totali. Minn ħabs bla disċiplina, bla ordni u bla ebda forma ta' rehabilitazzjoni, illum naħdmu ħafna għaliex għandna ħabs ordnat, nistgħu nifukaw ħafna fuq rehabilitazzjoni. U propju dan il-post il-Learning Hub huwa parti kbira minn dik ir-rehabilitazzjoni għaliex nixtiequ li persuna tkun qed tiskonta sentenza ta' proġinerija tkun tista' anke waqt dik is-sentenza titgħallem, titħarreġ sabiex ta' darba tiġi ritorna lura fis-soċjetà tagħna tkun persuna ħjar. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi Chris Sigersma tenna l-importanza ta' edukazzjoni fil-proċess ta' riabilitazzjoni. Tuhom opportunità li jirintegraw ruhom fis-soċjetà bl-edukazzjoni kemm dik akademika u anke ta' trades. Nista' nsemmi ideat bħal courses ta' electricians, courses ta' martudaxxi, courses tal-ħadid, courses li kemm jista' jkun jolqtu l-bżonnijiet ta' kulħadd.